Kull politiku għandu bidu tmiem tiegħu l-arloġġ qatt ma jdur lura fil-ħajja. Dejjem jimxi il-qudiem. Eksosna f'intervista l-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela meta mistoqsi mill-ġurnalistin Diakono mill-Lovin Malta dwar il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat u s-sematti fil-li kellu fl-aħħar kampanja elettorali. Matul l-intervista, Abela der viżibilment skomdu jwieġeb dwar Joseph Muscat u l-effetti illi ħalla fuq ir-riżultat elettorali kawża tal-qasma ċara illi hemm fiħdan il-Partit Laburista bejn il-faxxa tal-Prim Ministru u dik ta' Muscat. Net positive jew net negative? Naħseb qed tistaqsini dwar il-passat jien nitħadded dwar il-futur. Wara ir-riżultat elettorali bosta kienu dawk li żvelaw ma' Net News kif Abela kien ħada kontra dawk il ħallew lil Joseph Muscat jirgbilhom il-karru elettorali tagħhom fosthom il-membri parlamentari Ewropej Laburisti Alexa Ġussaliba u Daniel Attard. Mistoqsi x'jaħseb dwar Muscat, Robert Abela ta' xifhem li għandu jwarrab mix-xena politika għaliex kieku hekk jagħmel. Meta jispiċċa l-perjodu li fih il-poplu jafdani biex nagħti il-kontribut tiegħi, jien xogħli huwa li nwarrab kompletament mix-xena. Inwarrab immur lura nagħmel ix-xogħol illi kelli li tant kont tal-qalbi illi nagħmel u warrab mix-xena. Xogħli jkun illi nejpu nosfor mix-xena politika. Joseph Muscat hekk qed jagħmel jew le? Dak x'għamel jien qed ngħid. Meta mistoqsix messaġġ ta' il-poplu dwar Joseph Muscat, il-mexxej tal-Labor saħaq illi il-Labor ġie mitlub iwassal verżjoni aħjar tiegħu għal darb'oħra insista li meta jasal fit-tmiem il-karriera politika tiegħu u jitemma b'mod assolut għaliex jemmen illi l-arloġġ qatt ma jħares lura. Joseph Muscat li kien attiv ħafna matul il-kampanja. Kam ħaddu minn fuq ġol. Saksini fuq ma uġibx. Uġibtek diġà. Qed ngħidlek x'nagħmel jien meta nintemm il-karriera politika tiegħi. Jiena nemmen li kull politiku meta jlesti il-karriera tiegħu politika, ġifieri meta jitemm il-mandat illi jkun f'dalu l-poplu fiċ-ċirkostanzi jkunu x'jkunu. Mbagħad irid iħalli il-ħadd ieħor jimxi l-qudiem. Għax l-arloġġ qatt ma jdur lura fil-ħajja, l-arloġġ dejjem jimxi l-qudiem. Mistoqsi b'mod insistenti mill-ġurnalist biex iwieġeb dwar jekk jaqbilx illi fil-ġimgħat tal-kampanja Joseph Muscat kellu sem attiv fejn saħansitra żerżaqa illi ma jeskludix illi jerġa' jixħed lilu nnifsu fir-ring politiku. Abela tenna illi hu jemmen illi felu it-terminu ta' politiku wieħed m'għandux iħares lura u insista illi partit għandu jkollu l-leader wieħed. Ovvjament ma qbilx mal-mod kif kien attiv ħafna matul il-kampanja għax hekk qed tgħid. Dak inti qed ngħidlek jien x'nagħmel meta jintem jiena mimkien met li jisparixxi. Il-prinċipju ċar huwa li kull partit politiku għandu mexxej wieħed u kabinett wieħed u partit wieħed li iwieġbu lejn il-mexxej f'tal-każ li huwa l-Prim Ministru kollha qed nitkellmu dwar il-partit fil-gvern u deċiżjoni waħda tittieħed. Għad-differenza ta' dikjarazzjonijiet li għamel fil-konfront ta' Jason McAuliffe brabta mal-kandidatura tiegħu għad-deputat mexxej Laburista, id-diskors kien kemm xejn differenti fil-konfront ta' Claudette Abela Baldacchino għaliex, skont Robert Abela, qatt ma kellha pożizzjoni formali fiħdan il-Partit Laburista. Kellha kariga formali fil-Partit Laburista? Kienet MEP. MEP imma differenti. Intant, mistoqsijek jaħsibx li qed jitlef il-kontroll tal-Labor Abela insista assolutament illi le u saħaq illi l-elezzjoni ġenerali sakemm ma jinqala xejn straordinarju għandha tiġi fl-2027 bih fit-tmum tal-Partit Laburista.